Minkejja li Ostinga tħabbar li t-terminal ta' Ċirkewwa ser jiġi jiswa aktar minn 12 miljun euro, sa xahar ilu l-istess Ministru fil-Parlament kien qal li dan il-proġett diġà sewa 19 miljun euro. Proġett li ilu jissemma mill-elezzjoni tal-1996 u diġà tardja b'10 snin wara li skont il-miri oriġinali tal-Gvern Nazzjonalista suppost li ilu lest mill-2003. Dwar il-proġett f'Bib il-Belt Ostinga qal li dan qiegħed fil-ħin u li fuqu diġà ntefqu mal-10 miljun euro. Semma kif il-Gvern qed jinvesti 66 miljun euro fuq sentejn biex isaħħaħ l-irwol marittimu ta' pajjiżna. Dan biex fost oħrajn issir manutenzjoni tal-breakwater ta' Marsaxlokk li skont il-Ministru Gatt mistenni tlesta s-sena d-dieħla. Proġetti oħra marittimi inkludu t-titjib fil-breakwater tal-Belt u aktar spazju għal cruise liners fil-port il-kbir. Ostinga tiddeskriva riforma fit-trasport pubbliku bħala waħda rivoluzzjonarja.